Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco qal li ma kienx jaf li tnejn mill-iktar persuni qrib tiegħu huma wkoll membri tal-Loġġa tal-Mażuni. Is-sem tan-nies li jieħdu ħsieb il-kampanji ta' Mario De Marco f'waħda minn dawn il-loġoġ sar magħruf b'ritratt ippubblikat fil-Malta Today tal-Ħadd li għadda. Ritratt li fih deru Jonathan Paċ u negozjant Olvin Galja. Paċ u Galja huma canvassers kbar ta' Mario De Marco, tant li nies fil-belt jgħidulek li huma biċċa waħda mal-eks Ministru u Viċi Kap Nazzjonalista. Ikkuntattjat mill-Malta Today ġimgħa wara li der ir-ritratt, Mario De Marco qal li ma kienx jaf bl-involviment ta' żewġ tieħbib tiegħu fil-Mażunerija. Qal ukoll li talabhom jiddiżassoċjaw ruħhom minn din l-organizzazzjoni u biex ma jibqgħux jipparteċipaw. De Marco li kkonferma li ilu jaf lil dawn in-nies snin qal li sar jaf biss mill-Malta Today bis-sem tagħhom f'din l-organizzazzjoni. Galja u Paċ huma Ħamruniżi u kienu fit-tmum tal-kampanja ta' De Marco meta fl-2013 ħareġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li fiktar minn okkażjoni waħda deru f'ritratti ma' esponenti nazzjonalisti fosthom il-kap innifsu Simon Busuttil, dan f'okkażjonijiet li jiġdu sew il-kuntatti li għandhom fiċ-ċentru tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, Galja u Paċ huma wkoll membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista fil-Ħamrun.